Is-siġra ċkejkna tal-miliet. Is-siġra ċkejkna kienet ħadet is-sajf kollu biex tikber u ssir siġra sabiħa bil-frija dritti u bil-weraq ħodor. Imma darba f'Diċembru ħasset lil xi ħadd iċċaqlaqa, idejn goffi u maħmuġin, għalawa u tefawa ġovan f'kaxxa kbira. It-triq kienet ta' dbatija u s-siġra ċkejkna bdiet tibki bid-dmugħ ifuħ tagħha. Ferħet meta eduha ġo qasrija kbira u żejnuha bil-bozzozz tal-kulur u bi blalen ileqqu. Dawn qed jaħsbuni ir-reġina tas-siġar kollha, ħasbet is-siġra hawnhekk aħjar mill-bart u s-silġ tal-bosk. Għal ftit jiem kollox mar sew. Is-siġra kienet tassew sabiħa, tixel u titfi bil-bozzozz tal-kulur. Kienet ferħana wkoll tħares lejn il-bambin fil-presepju li qiegħdu ħdejha. Fil-għaxija, it-tfal kienu iħarsu lejn is-siġra u jgħidu "Oh, kemm hi sabiħa!" Iżda s-siġra ma damitx ma qabadalatx. Xi ħadd ħasbet żgur iġibli daqsxejn ilma, imma ħadd ma ftakar fiha u qabada aktar għaġġ. Bla ilma, il-weraq li ftit qabel kienu ħodor u friski saru kannella u sofor u bdew jaqgħu. Is-siġra ċkejkna kienet qed tmut bil-mod il-mod. Ġabu madwarha ħafna kaxxi imgeżwrin f'karti jleqqu marbutin b'żigarelli kuluriti. Fil-kamra kulħadd kien kurjuż qed jistenna xi ħaġa. Kien hemm storbju sħiħ, żgħar u kbar jiftħu l-kaxxi, jifirħu u jkantaw. Kif rad dan kollu s-siġra qalet weħedha, dawn iħobbu lil xulxin, imma lili se jħalluni mmut. U f'dak il-ħin id ċkejkna daħlet qalb il-frjaj tas-siġra. Is-siġra tant skantat għax qudiemha kien hemm il-bambin tal-presepju. Siġra ċkejkna għalilha Ġesu, trid tmur tgħix fil-bosk tiegħek maħutek is-siġar l-oħra? Iva, qaltlu, jekk jogħġbok. U Ġesu kompla, issa li ħadu r-rigali tagħhom xejn ma jimpurtom aktar minnek u lanqas minni. Il-bambin qabad is-siġra li malajr saret ħadra u sabiħa, mbagħad flimkien taru l-barra mit-tieqa. It-talima tal-istorja. Kemm hu veru dak li jgħid Ġesu fl-istorja. Issa li ħadu r-rigali tagħhom xejn ma jimpurtom iktar minnek u lanqas minni. Fil-familja tagħkom ikolkom presepju fi żmien il-miliet. Tieqfu xi ftit biex titolbu flimkien